F'Ħalqormi infetaħ is-seba' ċentru tal-Proġett Leap, proġett li l-iskop tiegħu li jiġbor flimkien numru ta' entitajiet biex jaħdmu għal ġid ta' nies vulnerabbli. Anabel Khalil li se tkun qed tmexxi ċ-ċentru l-ġdid f'Ħalqormi spjegat kif dawn iċ-ċentri qed ikunu utli ħafna fis-soċjetà. Fejn minn dan in-network meetings qegħdin jinħorġu l-bżonnijiet tal-lokalitajiet differenti li jinsabu fir-reġjun. U mbagħad skont il-bżonnijiet aħna bħala Leap li nagħmlu flimkien ma' dawn l-stakeholders oħrajn naħdmu fuq inizjattivi u fuq proġetti kif nistgħu nindirizzaw dawn id-diffikultajiet u ch-challenges li jintaqgħu magħhom. Lokalitajiet oħra li fihom se jinfetħu ċentri ta' dan it-tip huma Ħażebbuġ, L-Imdina, Ir-Rabat, Ħattart u Ħallija. Khalil fissret kif dawn il-lokalitajiet hemm numru ta' nies li ma jfittxux l-għajnuna li jkollhom bżonn. Insibu wkoll għatem f'ħafna areas, speċjalment fl-irħula żgħar huma l-istigma għan-nies li għaddejjin minn diffikultajiet ta' saħħa mentali, u mbagħad insibu wkoll f'ċertu areas forsi problema ta' anzjanità f'ħafna lokalitajiet fej il-numru ta' abitanti huwa ħafna ikbar fl-età. Il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia għalli dan kollu beda bħala proġett pilota iżdissa l-benefiċċji jridu jitgawdew fit-tul. Il-Gvern huwa impenjat li dan il-proġett ħajkompli, mhux se jibqa' pilota, sa nkun qed nibnu fuq it-tajjeb illi kien hemm fejn kien hemm ma kienx affarijiet daqshekk perfetti ħankun qed nibdluhom biex nipperfezzjonaw minn dan il-proġett. Segretarju Parlamentari għal-Fondi Ewropej Ian Borg tkellem dwar kif fondi Ewropej qed jintużaw għal-qasam soċjali. Spjega li f'Ġunju se jingħata bidu għall-iskema Access to Employment. Permezz ta' dan min iħaddem 100 persuni b'diżabilità se jingħata €125 kull ġimgħa għal massimu ta' 3 snin. Dan biex kun jista' jkopri parti mill-paga imħallsa tal-persuni b'diżabilità.